Ħarġa unika l-istudenti tal-arti Maltin ta' bejn 8 u 16 sena li kellhom l-opportunità jsegwu mill-qrib il-proċess tar-restawr fuq pitturi tal-artist rinomat Francesco Zahra fil-Ministeru għall-Affarijiet barranin. Dan kif bħalissa dej b'ritmu maġġel xogħol ta' restawr fuq set ta' sitt pitturi li jmorru lura s-seklu 18 u li jirrappreżentaw xeni mit-Testment il-Qadim u riferenzi għall-Misteru Ewkaristiku. Ix-xogħol b'investiment ta' madwar 50,000 euro mill-Fond tad-Diplomazija Kulturali qiegħed isir taħt it-tmexxija tar-restawraturi Santa Guido u Giuseppe Mantella, restawraturi magħrufin u rrispettati internazzjonalment wara xogħlijiet ta' restawr imwettqa kemm f'Malta, fl-Italja u fil-Vatikan. L-assistent direttur fit-taqsima tad-Diplomazija Kulturali Dr. Xicluna tkellmet magħna dwar ir-restawr ta' dawn il-pitturi. Illum il-ġurnata jiġifieri qed nitkellmu xi 4-5 xhur wara pitturi kważi kollha restawrati baqa' xi ftit xogħol, naħsbu illi jkun lest sa xarejn oħra ix-xogħol. Waqt l-attività edukattiva l-istudenti tqasmu fi gruppi u ħadmu fuq settijiet ta' kanvas sabiex flimkien iffurmaw pittura relatata max-xogħol tal-artist Francesco Zahra. News tkellem uħud mill-istudenti dwar din l-esperjenza unika. Mela, bħala esperjenza nixtieq ngħid li kienet esperjenza li vera tieħu gost u li titgħallem ħafna. Minħabba li tkun qed titgħallem fuq artisti differenti u anka l-teknika tagħhom. Ħadd ħafna pjaċir tgħallimt affarijiet ġodda fuq kif ipenġi Francesco Zahra u ħadd ħafna gost għax qed nitgħallem kif npenġi fi gruppi u kif nikkomunikaw flimkien fit-tpenġija. Il-Ministru Carmelo Abela qassam ċertifikati lil parteċipanti kollha u waqt l-intervent tiegħu fakkar fuq l-importanza tad-diplomazija kulturali sabiex jinbnew il-pontijiet bejn il-pajjiżi differenti. Il-Ministru Abela ħabbar li l-pitturi flimkien ma' dokumentarju fuqhom u l-proċess ta' restawr ser jittieħdu Ruma fejn ser jiġu esebiti. Daw tip ta' attivitajiet li bħala Ministeru immexxu quddiem anke permezz tal-fondi li ngħataw taħt il-kultura diplomatika u permezz tal-ambaxxati tagħna li għandna barra minn pajjiżna nkunu nistgħu nqarbu lil xulxin u naqsmu it-talent kbir li għandu pajjiżna. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.